Għal perjodu festiv tal-miliet li jmiss, il-pjazza ta' Mercury Towers se tilqa' attività għall-familja kollha mid-duo komiku Daniel Kirkop u Sandra Ġus, magħrufin bħala Dan u San, flimkien ma' artisti oħrajn li se jkunu qed jiddevertu lil kulħadd. Għal dan il-għan se tkun qed titwaqqaf il-Mercury Christmas Dome, struttura kbira ta' 25 metru wiesa u għoli ta' aktar minn 4 solari. L-istruttura li tintuża barra minn xtutna l-aktar f'attivitajiet mużikali għandha saqaf kompletament imżejjen bi projezzjoni panoramika ta' 360 grad u f'Malta se tilqa' żewġ attivitajiet partikolari tal-miliet immirati għal kull età. Bħala Dan u San normalment matul is-sena nħobbu nagħmlu attivitajiet li iktar huma diretti lej il-kbar, imma fil-miliet nħobbu noħolqu dik l-attività li tiġbor il-familja kollha u hekk ħankunu qed nagħmlu fil-Mercury Christmas Dome b'żewġ attivitajiet għandna Santa's Little Astronauts u anke Epic Food Christmas Day. Marcel Bonnici, kap eżekuttiv ta' Mercury, wera anke l-entużjażmu tiegħu għal dak li se jkun qed jittella dan il-miliet fil-qalba ta' dan l-istabbiliment modern f'pajjiżna. Għal dil-biċċa xogħol, aħna qed nikkolaboraw ma' Dan u San li naħseb li huma it-top tier fejn jidħol entertainment. U barra minn hekk huma nies li għandhom fil speċjali mal-pubbliku Malti u fejn jidħol events speċjali tal-miliet. Dawn l-attivitajiet se jibdew mis-7 ta' Diċembru li ġej waqt li kull show se jkun limitat għal 340 persuna kull darba. Parkeġġ ipprovdut b'xejn.